Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti li ddaħħal il-gvern preżenti tobbliga lil partiti politiċi jippubblikaw il-kontijiet tagħhom, xi ħaġa li l-Partit Laburista ilu jagħmel b'kuntrast mal-Partit Nazzjonalista. L-istess partit li minkejja ħafna diskors dwar trasparenza u kontabilta għadu jirrifjuta li jippubblika l-kontijiet ta' meta kien fil-gvern. it-teżorier tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Calascione ukoll ma tax dan l-impenn meta fil-programm Ħu Siġġu kien mistoqsi dwar is-suġġett. Jekk tikkonsidrawx li tippubblikaw forsi bħala parti mill-trasparenza u l-goodwill tal-li kien hemm qbil fuq dan il. Jien naħseb l-element ta' goodwill ma jaħroġ mill-kwistjoni ta' tippubblikax jew le, ġifieri m'iniex pożizzjoni ngħidlek iva jew le ċertament. Fil-programm Ħu Siġġu Perici Calascione intbagħat minflok is-Segretarju Ġenerali Rosette Tek, però kien hemm iktar minn okkażjoni waħda fejn ħarab mill-mistoqsijiet. Għamel hekk dwar il-Konvenzjoni Kostituzzjonali u l-irwol ta' Franco De Bono. Ma dan ukoll il-Partit Nazzjonalista qiegħed jopponi l-fatt li Franco De Bono jkun il-persuna li tmexxi l-qudiem dawn ir-riformi kostituzzjonali. Taħseb li jagħmel sens? Ma naħsibx bir-rispett kollu jagħmel sens illi f'domanda waħda b'risposta ta' 2 minuti nazzarda li nitkellem fuq il-proċess kollu tar-riforma kostituzzjonali. Mitlub jieġeb b'mod ċaru tont jekk il-Partit Nazzjonalista għandux problema b'De Bono, Perici Calascione reġa' ħarab milli jwieġeb. Biex nerġa' ngħidlek għall-mistoqsija ma wieġebniex il-mistoqsija. Il-Partit Nazzjonalista għad għandu l-istess pożizzjoni li huwa kontra li Simon Busuttilli li Franco De Bono jmexxi din. L-importanti huwa li kulħadd jaraf l-importanza tal-proċess jekk qed nitkellmu fuq il-Kostituzzjoni u fuq dak kollu xi għandha x'jaqsam mal-proċess.